F'diskors li għamel f'Kungress Internazzjonali li sar fl-okkażjoni ta' 80 anniversarju mit-twaqif tal-General Workers Union, il-Prim Ministru tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern favur il-ħaddiema tul is-snin u beda bil-nota kif il-General Workers Union u l-istorja soċjali ta' pajjiżna huma intrinsikament maqudin flimkien. Roberta Bella ddeskriva l-Union bħala moviment soċjali li biddel il-qagħda tal-ħaddiema għall-aħjar u rikonoxximent mis-soċjetà lejn il-ħaddiem. Il-General Workers Union irrappreżentat u ħadmet għal klassi tal-ħaddiema kollha daqskemm irrappreżentat u ħadmet għal membri tagħha. Għalhekk bħala Prim Ministru illi immexxi bi kburija il-partit tal-ħaddiema u nenfasizza l-partit tal-ħaddiema inħossni ta' bilħaq onorat illi qiegħed fostkom hawnhekk illum. Dr. Bella tkellem ukoll dwar il-prinċipji bażiċi li jibqgħu dejjem validi fl-istorja tal-ħaddiema bħal saqaf fuq ras kulħadd, għajxin diċenti, tnaqqis fil-faqar, żieda fl-opportunitajiet u ġid li jasal għand kulħadd. Dan kollu fi kliem il-Prim Ministru jirrifletti l-ħajja ta' kull ħaddiem li tmur lil mill-età tal-pensjoni għaliex kull ħaddiem għandu jkollu dinjità li tixraq matul il-ħajja kollha. Kull bniedem li jitwieled kullimkien nemmnu li għandu dritt li jgawdi ħajja li tkun diċenti u f'saħħtu. Daqstant ieħor għandu jkollu aċċess għal kemm jista' jkun opportunitajiet biex jitejjeb il-qagħda tiegħu u dik ta' familtu. Il-Prim Ministru Roberta Bella qal li tul is-snin il-qagħda nbidlet għall-aħjar mhux b'kombinazzjoni, iżda li il-pajjiż kellu forzi progressivi b'saħħithom imexxuh. Dr. Bella fakkar fi żminijiet ibsin għall-ħaddiema fosthom il-pandemija u l-ħidma li wettaq il-Gvern biex jipproteġi lill-istess ħaddiema u l-għajxin tagħhom. Nemmnu f'pajjiżna u nemmnu illi dan huwa poplu li rridu ħin kollu nħalluh motivat u inċentivat biex jibqa' miexi il-qudiem. Fuq kollox, il-Prim Ministru innota li l-General Workers Union tibqa' sieħeb importanti fid-dialogu soċjali li jagħti futur sabiħ lil uliedna fuq sma li kulħadd imismagħhom bħall-ambjent, l-ugwaljanza, ix-xogħol u l-mistrieħ. Sadan it-tant qabel indirizz tiegħu fil-Workers Memorial Building, il-Prim Ministru iltaqa' mal-President tal-Kumitat Ekonomiku Soċjali Ewropew Oliver Robke. F'din il-laqgħa ġie diskuss id-dialogu soċjali u l-involviment taż-żgħażagħ fih. Indirizz tal-Kungress ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li elenka l-ħidma tal-Union tul dawn l-aħħar 8 deċenji u wieħed li l-Union se tkompli tkun xempju ta' tama u progress għal ġenerazzjonijiet li ġejjin.